Battek. Batni xe batni? Fejn bejtu? Fejn qiegħed, Min? Dak li kont titkellem miegħu. Int fejn rajta? Ġitaw. Mela ġitaw? Għaw kienet ma ġimmi. Ma ġemi! U għamġew ċet tagħmel dik. X'inhu affarijiet għajt? Dejjem qabad magħha. Jiena qabad magħha. Isma' ħejja kun qed jgħu inti llum. Ħallina naf qed ngħid isma' jiena moħħi aħjar minn tiegħek ta'. Imma mhux għal xi ħaġa. Intom skuri li hu Mela aħna mhux għajnina fuxna u kollu kemm hu. u ilu sejjer bier il-biċċa xogħol. Ilu ftit issa, laqset nissogla noħroġ mid-dar ma mhux intaqa' miegħu. Għamet ifferoċjata għalija u għad li kapuljat namlek. Di akkuża serja mem, iġifri dik imbessiba toqtlu tqattaw biċċiet. Mela għaxi darba l-fajt idea fuqek. Ma rridx inkellmek lilek daqshekk. Tassew, għaliex? Mhux minħabba fik tatni daqqa ta' ħarta dik il-kera. Da mhux Ġurdin taf. Ele, Ġurdin balena mela. Ġurdin dejjem Ġurdin jibqa' nanna.